Dan is-sajf il-Maltin u turisti li jżuru l-Gżira Ewċija għandhom għażla vasta ta' 130 attività minn fejn jażlu. Dan skont il-programm Summer in Gozo li għadu kif tniedem il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri u li jinkludi kalendarju kulturali estensiv mifrux fuq 13 ġimgħa madwar il-Gżira kollha. Dan il-programm kulturali vastu koordinat mid-Direttorat tal-Wirt Kulturali fiħdan il-Ministeru għal-Għawdex u jinkludi attivitajiet kulturali, artistiċi u mużikali. Il-Ministru Camilleri qal li b'dawn l-attivitajiet in-nies mhux biss se jgawdu minn varjetà ta' avvenimenti bis-sem ta' artisti lokali u internazzjonali, imma se jagħtu wkoll spinta lill-ekonomija Ewċija. Tul it-tlet xhur tas-sajf hawnhekk ukoll ġewwa l-Gżira ta' Għawdex fejn propju kull ġurnata ser ikollna numru ta' attivitajiet li jkunu għaddejjin mhux biss fiż-żoni turistiċi bħalma qegħdin hawnhekk ġewwa Marsalforn iżda wkoll madwar il-Gżira Ewċija kollha. Aktar minn 130 attività propju għal dawn it-tlet xhur fejn ser nkunu qegħdin nagħtu esperjenza nemmen jiena mill-isbaħ, esperjenza kulturali, esperjenza vibranti ġewwa l-Gżira ta' Għawdex anke tul dan il-perjodu hekk popolari propju għal gżiritna. Għal daqstant inħeġġeġ sabiex mhux biss residenti tagħna iżda wkoll dak kollha li jkunu fostna jagħmlu l-massimu tal dawn l-attivitajiet jattendu propju wkoll jipparteċipaw. Il-programm Summer in Gozo jinsab disponibbli fuq is-sit elettroniku eventsingozo.com jew fuq l-app tal-mobile Events in Gozo.